Studju tal-Kamra tal-Kummerċ wera li 30% tal-kumpaniji tal-manifattura f'Malta għandhom mal-1000 post tax-xogħol battal. Bilan li aktar nies jidħlu f'dan is-settur, il-Gvern permezz tal-Malta Enterprise u l-Kamra tal-Kummerċ Maltija nieda kampanja Make It li għandha lan li tħeġġeġ persuni kwalifikati jibnu karriera f'dan is-settur. William Waite, iċ-Chairman ta' Malta Enterprise, qal li fl-aħħar 50 sena il-manifattura f'Malta rad żvilupp interessanti u llum għandha bżonn ħaddiema ta' kull tip. Il-jobs għall-operators għadhom hemm imma m'għadhomx daqshekk predominanti. Llum iktar għandek bżonn scientists, iktar għandek bżonn designers, iktar għandek bżonn nies li jaħdmu fl-innovation, dawk li jiddiżinjaw il-magni, dawk li jiddiżinjaw il-prodott, dawk li jimmarketjaw. Fil-manifattura fetħet ħafna il-prospetti ta' karrieri. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Frank Farrugia qal li l-kampanja tfasslet wara studju li għamlet il-Kamra li wera l-bżonn ta' mijiet ta' ħaddiema fis-settur. Qal li l-kampanja għandha lan ukoll li tiffaċilita t-tranzizzjoni bejn il-ħajja tal-istudenti u l-ħajja fuq il-post tax-xogħol. Aħna din naħdmu flimkien ma' Malta Enterprise din naħdmu wkoll mal-MCAST biex iż-żgħażagħ intuhom dawn l-opportunitajiet biex jimirħu f'din il-linja. Ovvjament training u available u hija opportunità kbira Malta għax iktar ma jkollna nies li huma trenjati iktar nistgħu noffru prodott kompless għall-esportazzjoni. Il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona qal li l-manifattura tkopri mal-11% tal-ekonomija Maltija li bħalissa kapaċi timpjega id-doppju tal-ħaddiema li diġà huma kwalifikati fiha. Li tista' timxi fil-grad tiegħek fil-manifattura, tavvanza fil-karriera tiegħek, allura l-paga tiegħek tiżdied ukoll, filwaqt illi m'għadux is-settur illi konna naħsbu bih 20-30 sena ilu li jista' jispiċċa, anzi hija tjuri li huwa settur reżiljenti ħafna, li huwa importanti ħafna fl-ekonomija tal-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.